Inselmilkom programm ieħor Kuxjenza. Illum programm li mhux ħanbikkikom żgur, imma programm pożittiv dwar nies reżiljenti, għandi persuni li vera joġbuni, għandi l-Ġożlin Kamilleri magħrufa mill-Big Brother, kif inti? Kif intoj, ma nafx. Sabiħa tal-bambojn. Sabiħa tal-bambojn, rajt tajjeb, aħjar. Helwa wis. Għandi l-Stefan Vassallo, sa ngħidilkom iktar dwaru, għandi l-Marija Coppola li kienet li resqet għandi biex tgħid l-istorja tagħha. Fil-fatt ħanibda bik, Marija. Marija semmat l-appell tiegħi xina nħobb li l-programm ikun dejjem vuċi u spazju għal persuni li għandhom stejjer xirrakkuntaw biex jagħtu kuraġġ il-ħadd ieħor. U Marija li kienet jew għadek? Kont nilab. Kienet tilab, kienet futboler prima, sanġibu wkoll ir-ritratti, u coach tal-futbol, u Marija ftit tal-żmien ilu kellha wkoll kanċer. Marija, l-istorja tiegħek. L-għonet ringrazzjak tal-li ġejna għek. L-esperjenza tiegħi li għaddejt minna s-sena l-oħra, kienet ta' xokk ovvjament, pero jien indunajt, kont indunajt kollox jien waħdi, u mbagħad pa' speċi għattissa la ġiddi situazzjoni ma tixtaq taqalbek, jiena għalhekk ġejta u biex nagħti appell dak in-nies li jgħaddu minnhom dawn l-affarijiet li ma tixtaq taqalbek u x'ġralek eżatt, Mar? Dak kienu sabu li t-tumur f'sidri, sewwa kien għadu żgħir, u inti għal-moment ma tlaqqas ma tħaxxej, kollox normali. Unbat jien indunajt waħda timma di xienet ma xi ħaġa qiebsa, bdejt nieħu nnifs, ħassejt xi ħaġa min-nifs. U għal-moment ma rridx imur nagħmel check-up għat-tuwija. U meta rġajt ħassejtu wara xarejn qatt le issa ħammur nagħmlu. U meta mort għand it-tabib ġifieri mal-ewwel qal li straight to the point, ġifieri għall-ewwel ħassejta, ma l-ewwel ħsibta forsi ma mbagħad ifhimni kollok taċċetta dak li hemm. Unbat għallu lista taqtax qalbek, għan namlu l-isptar vera ħadu xsibi għal-kem. Fil-fat nix irreġjattella sibtna ritratt beta inti kont rikoverata fil-fat. U koll. Ekku. Unbat għara l-isptar vera ħadu ħafna xsibi, għara kem jgħidu kontra n-nissu għemmek tal-isptar ma vera ħadu xsibi. Mek kont forse l-statement l-operation jew? Kont l-statement l-operation għemmek. U insomma, u dawlu l-proċedura u kelli nuqot għalija. Pero jina ma qtajċ qalbi, vera tkun vera strong, għaxa minn jaqqa depression jgħid daqsek il-ħajja daqsek li t-teqpa d-dejja, thanks to God. L-sport zamni, il-training zamni, għaxina xort laqbajt d-dejja bit-training għal-lavorja li għamilt. Waqaft forsa xiftit kienem 6 weeks, għaxina għamilt 2 operations, sawa, kelli namilom. L-ewwel kelli operation fi frar, ma kelli operation fi ġunju. U issa kif qed tħossu? Yes, all right, issafna ħjar ġifieri. Inti futboler li labtu ukoll fl-Amerika u barra minn Malta, hawnhekk qed naraw xi ritratti tiegħek relatati inti coach tal-futbol ukoll. Persuna popolari għaliex rajtek ma' ħafna nies u għadt mela din mitħla sew tal-futbol u fil-fatt hawnhekk kif tħallna l-taqsima tal-isports uħud jafuk sew, ġifieri hawnhekk ma' Ramiro Mallija li kemm il-darba nsemmih fil-programm għax Ramiro kont nafu jiena u fil-familja tiegħu. Kont ikkoċjah ukoll. Ramiro issa għala 4 snin nieqes ma kien bniedem kbir ħafna. Nixtieq irreġġjattella aktar ritratti meta kienet futboler kont għadek żgħira, kemm kellek żmien meta bdejt il-futbol? Ta' 10 snin u mbagħad bdejt nitrenja waħdi mal-boys dak iż-żmien ma kienx hawn nursery u hekk. Mbagħad mort nilgħab barra l-Amerika fin-1996. Ilu mela mhux ħażin. U ma bdejt żgħira ħafna. Żgur bdejt żgħira, kont bikir-kara ma' missieri niġġu l-infetti hemm il-ground fuq żrar. Ħali mela hi karkariża inti. Karkariża. Mbagħad fa' speċi minn hemm bdejt niżviluppa t-talent tiegħi l-Amerika, insomma, mbagħad ġejt Malta, mbagħad mort Franza. Ġifieri inti veru għamilt suċċess. Ekku. U x'kont bħala pożizzjoni fil-ground? Kont nilgħab left midfield, daqqa full-back tilaw nieżla ġifieri kont nitrenja ħafna l-sports nħobbu fatti anke noqgħod attenta x'niekol. Illum il-ġurnata qed nilgħab naqra futsal ukoll, naqra coaching u nilgħab naqra futsal ukoll għax mhix faċli biex teqpa' titrenja u qed tilgħab kontra żgħażagħ għadhom żaru, speċi titteqpa' vera fit, mhix faċli. Ekku, imma barra minn Malta, kif kont tħossok il-fatt li x'inti nimmaġina hemmhekk u bad bdejt titħarreġ ukoll u x'hekk? Beda jkolli training hemmhekk, ifhimni, mhix ma kienx faċli għax l-Amerika meta kont wasalt hemmhekk
pala pajjiż it-tim tan-nisa kienha t-tazza tad-dinja tan-nisa. Il-lawa, u li ma stat kont inti? Oklahoma. Ok. Pala kif taqbad tgħid kien ġa popolari, kien ġa żviluppat hemmhekk. Allora meta mortem kienet tajba li ħafna kienet vera just in time. Dak iż-żmien ma tantx kien hemm social media, anzi ma kien hemm xejn, allura kieku ma tajjeb li qed ngħidu l-istorja tiegħek u grazzi li rappreżentajt il-pajjiżna kemm domt barra minn Malta. Għamilt 5 snin l-Amerika, domt. mbagħad ġejta u Malta kont il-ħadd il-nazzjonal kien għadu fil-bidunet. U mbagħad lab Franza wkoll, u mbagħad ritornajt Malta. Proset tassew. Vjaġġajt. Proset u grazzi li inti ġejt għandi biex taqsam din l-istorja tiegħek biex tagħti kuraġġ lil ħadd ieħor. Jiena l-appell tiegħi naqpa' ngħidu li tagħmel kuraġġ għax fejn jkun hemm il-mart mhix ċajta vera. Naf ħafna nies u kelli ħafna sħabbi li mmardu paspeċi. Ma tagħmel kuraġġ. Mela, ħankompli fuq Stefan u mbagħad Ġożlin għax għandi jaċċ biex inkellmek Ġożlin ta'. Stefan, mela, Stefan jiena intervistajtu f'Jannar li għadda fuq storja relatata mal-edukazzjoni. U kien impressjonani xu għallim l-imħabba li għandu lejn it-talim u l-inklusività. Però qabel ma intervistajtu fuq da' suġġett li huwa totalment differenti mill kif konna fuq qabel, jien kon nafu bit-TikTok. Eħa naraw TikTok u kont veru fan għadni, fan kbira tiegħi naraw mit-TikToks tiegħu ħallex ovvjament u popolari bit-TikToks. Jien meta ħafna l-lajli Montezin. Eħa naraw. Hello, Irene. Għala il-television, għax ma niftemux, nibqaw najdu hello, sa nofs il-lejl. Għala il-television. Mela, għanna ħafna memorji b'daw ir-ritratti. Min inti, mister, please? Minuta, signorina. All right, hila għolet li signorina. You made my day, ħanajdlek. Minuta, ġanna. Imma l-minuta d-diet, ta' Minuta. Ta' kelme, kara. Iġifirek doddom kolla rritintik 3 minuti u 4. Għajdli, min inti? Hello, Irene. Nerġaw nibdew nil-bitu. Irene. Hello. Min inti? Salvino. All right, Salvino, min fejn inti? Salvino minn-suf, minn-żira. Salvino ta' kittija għaw inti? Ta' kittija xet narfek minn leħnek. Ok. Għajdinna mela xaqan għallilek memoria b'daw ir-ritratti. 1964-65. Dawk it-TikToks veru, inkredibli veru, jaffaxxinawni. U għalfej bdejtom dawn it-TikToks inti? Kif minn fejġiet? Kien żmien il-Covid, jiġifieri niftakar kien qed isir popolari l-app ta' TikTok. U kont nara ħafna, ma nkun ngħid ma tarax nisfajjin, tipo kont vera nistħieġ, jiġifieri għadni nistik ħadd jaf. Allura kont isni bdejt nifilmja fuq TikTok, u mbagħad jew nitfgħu story biex ngħid il-qas jaraw il-friends biss, mbagħad kont rajt response kwajt, okej. U komplejt tagħmilhom. Però l-idea kienet li nitfgħu wieħed u nneħħieħu mbagħad ġifieri mela Stefan nitfgħu wieħed jagħmel 5 minuti u mbagħad inneħħu promiss. Eħa naraw TikTok ieħor għax dan riċenti ħafna sur direttur hemm ieħor. Laħattu minn Come Dine With Me Malta, programm tagħna. Ma tantx nistarajt imma bħala karrotti kont nasel xi differenti. Il-karrotti weħlu. Kont nażilhom iktar attrajenti naħseb jien. U s-santa. Għal-menu tiegħi kienu kemm xejn. Issa darbuħra ngħidilha taddihomlok. Ħar l-aħħar. Għal-kem tajta twist tiegħek, ġifieri ma kienx twist ħażina, ma kienx twist ħażina xejn. Isni stennejta dik li tfaqqaħħa, ma fil-verità tajba ħafna kienet. Għax moli hi Ramses dikrit li ta' fuq ifaqqaħħa. L-deżerta ma tantx oġbitni, ħankun sinċira. Seta kienet daqsxejn aħjar. Illa għaliex dik il-karamell li għamlet fuq, it-toma tiegħu ma tantx oġbitni. U laqqatta, mela kieku oġbitek? Kew tajba, din klip marret viral kienet, bħala mill-Come Dine With Me kienet marret viral u inti proset għamilt ir-reazzjoni tagħha. Stefan, jiena meta kont intervistajtek kont impressjonajtni bil-passjoni li għandek fl-edukazzjoni. X'inhu huma l-ħolm tiegħek għall-edukazzjoni, għat-tagħlim għax naf kemm huwa qalbek l-inklużjoni, għax f'moħħok inti taf li għandek studenti ta' ġeneru differenti, nazzjonalitajiet, reliġjonijiet. Ovvjament, tittoqgħod attent xi tajt fil-klassi. Kif jien dejjem nħobb ngħid, inti tibda mill-esperienza personali tiegħek, jiġifieri jiena fuq id-desk nibqa' għandi dak il-ritras tiegħi tifel żgħir, kont fl-istess skola fejn għallem. Allura isni ngħid dak it-tifel x'ixtaq, fimt meta kont żgħir, x'kienu l-affarijiet li kienu iweġġawh, x'inhu l-affarijiet li u tibda minn ċerta
ċerta affarijiet li għal ħafna nies jiġu qishom naturali ta' pereżempju mela l-boys illum ħakollha ħajlabu futbol hemm u l-girls kollha ħajlabu l-ħabel hemm u jien tipo issa ħadejna u barija pereżempju għandna każ klassiku jiena l-futbol Ma jogħġbok. ma jogħġobnix, ma ħobbx nilgħab, ma ħobbx narah, ġifieri għandi rispett li minja, imma bata min, fimt imma għatem l-istereotip, eżempju, issa forsi ma fi żmien kien vera għalpi għadni niftakar ċar. Il-boys kollha dik innaħajla bil-futbol u intu il-girls. U mbagħad kelli teachers li kienu jħalluni, kienu jgħidu ejja ħalli u kont laqsam mal-grupp tal-girls, ġifieri. Again, dan mhuwiex ma jfissirx li kull min huwa gay bħali ħajkun l-mota ġifieri għaw futbol jiżu ma gay ġifieri. Però l-żomm li mhux ċertu il-bniedem jikkrea ċerta kaxxi, ċerta normi li jillimitaw ħafna nies. Il-bniedem joħloqhom biex jipprova jikkrea ordni, fil-verità l-ordni qa' diffiċli biex. U jiena nemmel li inti fil-klassi ma tagħmilhomx ġew il-kaxxex. Le, inżomm moħħi miftuħ ħafna, mindful ħafna. Jiġifieri anka hekk qed tillajna tfal hija mamma mija, għaliex boys u girls hawn. Għamilhom jien naf gruppjom tihom number 1, 2 jgruppjaw it-tfal jitalmu. Fimt jew jien naf your favorite animal għandek tigers and lions. Għaliex kollox. Tkun sensittiv. Mhux għax irris kif jattakkawna sfortunatament li rris nipromuovi jew nindottrina kif is-sistema bħalissa qed tindottrina let's face it għal min ma jiffitjax f'waħda mill-kaxex dik hija indottrinazzjoni fuq għax qed jgħidu in bil-fors tkun hekk. Issa jiena f'moħħi inżomm f'moħħi li jista' jkun hemm realtajiet differenti li mhux bil-fors it-tifla li għandi ħdejja għandha mamma u papa jista' jkun għandha mamma waħda u papa waħda. Ġifieri iżomm kieku żomm dif moħħok li ma ħoss li hija xi ħaġa daqshekk ta' barra minnha u daqskemm. Proset. Le, proset ħafna jien dawn huma affarijiet li nħu pjaċir nisma' fuqhom speċjalment inti li ntallim. Ġożlin, mela ħanikxef il-Stefan tix kemm ħa pjaċir li kien jaf li inti ġejja bis-serjetà kollha milli waħdek. Ġożlin hekk qalli, ġifieri veru ħagos. Ġożlin, inti dal-aħħar sirt nafek ftit għax bdejt tiġi għall-programmi hawnhekk u għatlek il-verità jiena ħassejt li l-persuna li rajna fuq it-televiżjoni u l-persuna barra minn fuq it-televiżjoni hija l-istess. Ġenwina ħafna u konna qed nitkellmu li inti batejt ħafna fil-fatt ħriġta din li inti kellek relazzjoni u spiċċat u kienet kidditek ħafna, weġġatek ħafna u għalhekk tħalt fil-Big Brother biex tesperjenza xi ħaġa ġdida. U inti Ġożlin illum qed narak ambaxxatriċi għal persuni li forsi jħossuhom qed jaqtaw qalbhom. Inti qabel dik il-persuna ta' qabel, dik il-persuna mweġġa min kienet u kemm differenti llum? Ara, jien bħala persuna kient fl-ikbar toqba anke fil-intervju tiegħek kient qedtilhem. Ġifieri jien laqas biss kient għamilt l-ewwel xahar nibki biss, għax inti tgħaddej minn stages differenti wara li ħatibdil ħajtik kompletament minn fejn kient. Ġifieri l-ewwel għaddajt minn fużi fejn jisik ma tkunx qed tura torf jew kif tista' tibda l-ħajja. Mbagħad forsi fużi oħra fejn ikellik il-robja l-ħajja. Mbagħad fużi oħra fejn tinduna li inti l-bambojn raġatok ċansi ieħor li tibda mill-bidu. U hemmhekk fan bdejt napprezza ara jien qisu l-bidla tiegħi bdiet l-ewwel metit lin-nanna u xejn ikellik mewta ta' xi ħadd speċju li tirrealizza kemm qasira l-ħajja, hemmhekk tinduna li m'hemm xejn iktar importanti iktar milli tqatta' mumentej. Għal 30 sena għadejk tgħidlek jekk ma tkunx post fejn inti ferħana bik innifsek ħatkun reality check. U imbagħad jisni ġejt f'pont fejn qed tisma' jien ma' kull nifs għandi opportunità ġdida biex nibni l-ħajja kif nixtieqha going forward. U bdejt infittix ħafna affarijiet fejn jien li nista' nibdil minn moħħi qisni bdejt nura kif nibdil il-passot minn moħħi u nikrea. Bdejt inkun kunxi ħafna ma' min inqatta l-ħejn, eżempju n-nies li għalluk iktar milli fimt juħduk forsi f'pont imdejjaq f'ħajtik. Id-diski li nisma, kint nisma ħafna diskej bi frekwenza li
il-nervous system tijak ek tiħilja against toxicity u ek. Ġifiri kien insir kun xjata killi xjat namil il-ħsibijiet, jekk jan għandi ċertu ħsibijiet li huma negattivi, irrid nura kif ħanamil biex narġa' niktib fuqhom is-sabuħa x'inti jisek iktar ma taħsib fuq xi ħaġa tibda tatrattuha. Proset. Fimt? Issa ħana għamillek kumment żgħir qabel ma tkompli. Jiena u xtaqt ir-reġija tella naqra ritratti qatt nara l-Facebook tiegħek qatt ovvjament nara naqra minn inti biex nsirra fek aħjar għalkemm diġà kelli idea tajba, inti persuna ta' ħafna kuluri. Ijwa. Fil-fatt tara għandek il-nail polish b'ħafna kuluri. Ijwa. Għandek il-jeans bil-glitters, għandek il-żarbun jixal, għandek il-roza, għandek il-orange, u veru, u għandek l-aħdar ukoll fidejk u bat ħafna mental health. Proset, brava. U għem niggustak ħafna, u fil-ritratti, min ma jafekx u jara ritratti jgħid, id-demini kemma għandek tarmi enerġija sabiħa, enerġija pozittiva, u dikka tinħass fik, ġifri anka meta kellimtek, pero meta titkellem fuq dak li għaddejt minnu, tħossok u koll vera batejt. Uridu najdu illi Jocelyn hija wkoll accountant, brava ħafna, għax biex tkun tajba ħafna fin-numri għajt lili. Stefan, x'taħseb biex tkun tajjeb ħafna fin-numri u biex taqqat il-bilanċi, mhux daqshekk faċli. Imma kull ritratt naraw mek fejn meta gradwajta l-kombinazzjoni. Jocelyn, wara s-sali għaddejt minn din l-esperjenza inti, kif inbdilt? Ara, xejn kient jisni f'pożizzjoni fejn jem m'għandi xejn iktar x'nitlif u ġas nixtieq nibda l-ħajja, applikojt għal Big Brother, ġibt is-saħħa tiegħi u qed why not noħroġ għax jiena jisni anke ma nafx jekk tiftakrux minn segweħ il-kustom għamiltu ta' butterfly. Għax nemmen li nixtieq nirrappreżenta l dawk in-nies li forsi kienu jħissuhom differenti jew f'post li ma jistgħux jinqalgħu minnhom u jien xtaqt immur hemm biex noħroġ mill-quxra tiegħi biex inkjon Jocelyn bin-natura tiegħi, bil-kuluri tiegħi, bl-esplużjoni tiegħi, it-gerfi, anything li jan just inkun jan u maybe hekk noħroġ mill-quxra tal-kukun li tkun rabbajt. Servietek ta' ġid, ġifieri llum wasalt fejn xtaqt. Inħisni li bis-saħħa, bis-saħħa tagħha nista' jisni kull fejn immur just inkun jan bid-djalett tiegħi, bil-kuluri tiegħi. Dik niggusta kwis u żomma x'id-djalett jiena veru nħobbu u veru huwa mużika l-widnejn u proset li bqajt iż-żomma din għaliex importanti li d-djalett nibqgħu nżommuh. U jiena għandi dispjaċiri minn Birkirkara, ma djalett ta' Birkirkara fejn trabbejt ma kienx jiġi ipprattikat. Allora ma nafux għal-kemm meta nisimgħu narfu ta' sabiħa ħafna li tħaddem dan id-djalett u għallimtna ħafna bih, ġifieri proset immens. U nibdew nawġu flimkien, issa Le, ma sabiħ, tawweċ nara veru melodija. Parti, sabiħ. Jiena infatti saqsewni kienu qalu li tibżel jekk xi ħadd forsi tirċivi mibeda ħabba l-djalett qed jiena aħjor tobodni għalli jen mill-li tħibni għalli minni, għax ma nistax nirrapprezenta persuna oħra. U rajtu kol xieħba ritratti tal-karnival, tħobb dak il-karnival tal-nadur jaqaw. Iva. Għax inti minn nadur. Eżot. Waħda mill-loljiet. Waħda mill-ogburija. Iva, ħafna. Infatti, meta ġiet tal-karnival, tont kien teksa l-okkazjoni għaxina kien inni ħafna mammur, meħabba li kien taddajt minn żmien naqaħżejn u kien hemm ċertu issues, ma qas kien għadni mmur il-karnival u din kienet se tkun is-sena li ħanerġa' mmur. Allura kien ħafna grota li hemmhekk sakemm kien il-Big Brother House town activities nistgħu nagħmlu l-kostumi, l-karrijiet, fim. Kont tal-qalbi. Iva, ħafna. Issa, Jocelyn millum il-qudiem għaddejt minn Burraxka, għamil dal-esperiment, dal-vjaġġ televiżiv, ħriġt minn hemmhekk. Għal-grazzja talla kull fejn tmur kulħadd irid ikelmek, jieħu ritratti miegħek, iħobbok, jurik l-imħabba. Illum Jocelyn millum il-qudiem, x'tixtieq tagħmel? Fejn ħan nibdew x'aspirazzjonijiet qed jimbtu b'daw l-esperjenzi? Ara, ħan nibda minn dejn għax kif qed int isni xieħriġ minn hawn
tant ma ħsibx, imma inħissni tant qalbi mimlija u grota li forsi stress naqra minn l-luftan mal-twin u thank you killa veru minn qalbi bqojt imbelħa li isnej qed ara li persuna forsi bid-bissima tagħha u bil-bidla tagħha tista' taffettwa il-ħaddieħor u forsi flimkien ninaqdu u kulħadd joħroġ mill-qoxra tiegħu. Affettwitna ħafna li ġifieri ħanarawk forsi f'xi tip ta' inizjattivi. U għalhekk jiena ġibtek f'kuxjenza, dak kienet illa, u ġifieri rakkontat Jani fil-każ. Biex naħdmu fl-imkien, għax jiena da l-programm huwa parti mill-missjoni tiegħi. Jiena rrid nferraħ, irrid nagħmel il-ġid jekk nista' u min jara l-programm anke kienet batja ta' ħadd u xorta jagħmel kuraġġ u jgħid mela m'iniex waħdi. Ġifieri jista' jkun se naraw xi inizjattivi. Jiena nara min-naħa tiegħi nixtieq anke fis-social media, nixtieq nibqien bħalma kient noti messaġġi hemm ġew. Issa dakinhar is-sensazzjonijiet tat-temp skużaw ma kinux tajbujn. Imma il-messaġġ kien ikun minn qalbi u nixtieq inkompli noti l-messaġġi tiegħi mis-social media u any initiative li ħat iġini f'moħħu ħan idħlu la bruħu ġismi kif kien nagħmel qabel biex nipprova li jekk ikun hemm xi ħadd ġewet jaroni forsi nagħmlu tbissima minn hemm ukoll. Proset, qed nara Stefan jitbissim lek onka l-Marija għax naħseb hawnhekk għandek persuni li veru tal-istess stil għalhekk laqgħidkom jien flimkien. Stefan, inti wkoll narak li daw l-affarijiet, il-pożittività meta kellimtek għal qalbek ħafna. U naħseb illi anka fil-ħajja tiegħek, il-fatt li tagħmel daw it-TikToks, il-fatt li naf li fil-klassi toħroġ forsi bidejat biex tferraħ it-tfal. Hemm xi ħolma min-naħa tiegħek li tixtieq tagħmel li naf li u għandek ħafna kapaċità, ġifieri nixtieq narak iktar hemm barra u jaqaf istħi. Ħan indirizza, pereżempju, jiena jgħidu li ma tintaqa' ma' xawtajt jiena nistieq, tixtieq tisfilok jiena bniedem l-iktar wieħed mill-iktar bniedem mistieq li tintaqa' miegħu ħafna nistieq. Tista' tajtin f'Marija kemm nistieq, x'tortu li tajtek biex ġejt hawn, let's face it. Ma kontx ħanoqgħod ngħidha, ma veru. Bedejt iddubita ħafna li lek innifsek, però tant għandek affarijiet sbieħ Stefan li nixtieq illi tkun iktar hemm barra x'jalla nies bħalek, speċjalment fil-qasam edukattiv ukoll ikunu bħalek, jiġifieri jiena l-intervista mhux ħaninsija li għamilt lek u għalhekk impressjonajtni tant u nixtieq illi forsi tgħinek Ġożlin, U nista' nikkonferma ġifieri dawk il-fans kollha li saraw konsidraw Big Brother l-istess ħaġa li hawn. And it's a vibe, ent għaw maħħa, please. Tista' biex taqbel ħafna miegħu tkun tħobb il-Lady Gaga. Jien li xiħib. Marija, inti wara li għaddejt minn din l-esperjenza tal-kanċer, ovvjament kien hemm ħafna dbatija, però inti tiltaqa' ma' ħafna żgħażagħ għax tikkowċjhom. Kemm bidlitek din l-esperjenza anke fil-qasam tal-coaching tal-futbol? Ifhem, iż-żgħażagħ li ntaqa' speċi fimni l-istess kliem ngħidulhom, anke pereżempju waqt it-taħriġ nagħmilhom is-session. Iweġġew xi ħaġa ngħidlhom taqtaw x'qalbkom eqgħu għaddejjin. Ġieli taf inti llum il-ġurnata u jagħmlu ħafna ħaġa hekk, llum il-ġurnata għandhom minn kollox. Anzi, bajt nikkoċja wkoll meta kont għaddejja dak iż-żmien, il-klab issapportjani ħafna u pospeċi ma tixtaq qalbek, ma tixtaq. U inti mali ma klab qiegħda bħalissa? Luxor, St. Andrews Luxor. Proset. U llum il-ħajja, Ġożlin kienet tirrakkonta l-esperjenza tagħha, il-ħajja qed tħossha differenti, qed tapprezza aktar il-fatt li tqum, il-fatt li. Ħafna, Ovvjament, il-ġizem mhux seqpa l-istess, ovvjament, imma nagħmel kuraġġ li ngħid ningrazzja lil Alla minn infatti għadni kemm ngħid tara bħallum sena istra kont għadni għaddejja minn dis sitwazzjoni. Thanks God għadni ħajja l-mulej jridni li nagħti s-servizz tiegħi għal dawn iż-żgħażagħ li qegħdin jilagħbu l-isports. Proset tassew, intu wkoll peress li għalija fl-edukazzjoni qiegħda wkoll l-inklusività għalik naħseb importanti wkoll għax inti wkoll ikollok Inna fanka sempliċement ikollok futboler ġiet, jew inti nisa bistu xek. Boys u girls. Jiġi borda ta' ħażina, coach jista' jgħinu ħafna wkoll. Dik infatti dik nintaqa' ma' ħafna ma' ċertu adolescenza speċjalment ikollhom pereżempju l-parents ma jkunux flimkien,
dan induna. Inti bħala coach, bħala teacher, tittejnom. Għallu vera jek ma jamlux eże futbol, menu jamlu eże edukattiv. Eżatt, u għek tkun tista' is-servi ta' ġid tgħid almenu l-dat tifel it-tifla tkun tajtu l-ġid qabel ma mar id-dar u żamm f'moħħu ċertu messaġġi biex ħajtu tkun aħjar. Tittejnom. Ma tiżra fit-tfulija, ġifieri nixtieqek taħdem ma' tfal ġożlin ukoll għax it-tfal importanti li bħalma jagħmel Stefan li intuhom kemm nifilħu. Jien nixtieq ngħidilkom grazzi ħafna ċerta li dawn il-messaġġi ta' pożittivi illi wassaltu illum se jagħmlu differenza. Ġożlin, grazzi li sibt il-ħin għax għandek il-kalendarju ippakjot. U ġejt xorta u nafx nixtieq ngħid li naħseb l-ewwel trid tibda billi taċċett aħna killa umuni ma tiddejjaqx li tiżbalja. Tgħid għax forsi dik li tweqqef xi kultant, tgħid forsi ħana għandna kelma ma qultija. Imma aċċettaw lilkom infuskom bl-iżbalju b'killiex għax minn hemm titgħallem. Imbagħad tgħid tara darba oħra ħammar aħjar. Fimt qisik post wara ieħor. Eżatt. Biex tikkumbatti għall-mistijajt. Ġożlin, Stefan u Marija, grazzi li ġejtu għal-programm, grazzi lid-direttur Lizio Farrugia, lill-kameramen li għandi ġew u lil dawk li qegħdin fil-kamra tal-kontroll. Segwu Kuxjenza fuq Facebook u anke Instagram taraw l-aġġornamenti, ritratti u anke siru tafu naqra iktar fuq il-mistiedna tiegħi. U jien nerġa' nkun magħkom il-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.